Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Michael Cini li kiteb ir-rumanz Konvoj il-ġrajja li naf jiena biss. Michael Cini għandu 53 sena u joqgħod il-Mosta. Huwa gradwa mill-Università ta' Malta fl-Amministrazzjoni Pubblika kif ukoll fil-qari tal-provi bil-Malti. Fl-2014 ippubblika l-ewwel rumanz tiegħu, Preżenza, inti temmen fil-ħares li s-sena l-oħra reġa' ġie ppubblikat bħala bestseller. Fl-2015 huwa ppubblika r-rumanz storiku Ix-xafra tad-destin li mdina 1565 feluq l-450 sena mill-assedju l-kbir ta' Malta. Imbagħad fl-2016 ippubblika r-rumanz Skjava fil-Ktajjen tal-Imħabba u fl-2017 rumanz storiku ieħor bl-isem ta' Konvoj il-ġrajja li naf jiena biss li minnu se naqraw is-silta biex ifakkar il-75 sena mill-wasla f'Malta tal-Konvoj ta' Santa Marija. Ħanaqralkom l-ewwel kapitlu li jismu Malta 1935. Kemm kelli tifkiriet sbieħ ta' Malta, speċjalment ta' San Pawl il-Baħar, dik l-arja friska, kampanja li ma tispiċċa qatt, u dak il-ġmil ta' baħar li kuljum kien joffrili veduta differenti, skont il-burdata li jqum biha hu. Jiena minn dejjem kont bint ir-raba' u nista' ngħidlek li tfulit qattajta niġri u nilab maħuti u l-kuġini fl-għeliq li kellu nnannu fuq ir-rieħ ta' Għajn Rażul. Kien lena tagħna nilabu noli qalb is-siġar tal-ħarrub, nistaħbew wara l-ħitan tas-sejjieħ u nixorbu lil maġiri minn qalb il-blat. Kienu jqabduna nagħmlu xi xogħol fir-raba' għax kif kien jgħid in-nannu stess, dawn il-qriemeċ għada pitada huma jridu jaħdmu għadin l-art. Mura jgħidlu. Insomma, dan in-nannu kien fih taqsix akbar mill-Commandos Ingliżi tar-Royal Air Force Sea Rescue li kien hemm stazzjonati f'Sunderland House. Dik il-villa qisha kastell li kellhom eżatt mal-baħar biswit l-art tal-veċċa. Missieri kien jaħdem magħhom u ta' tfal li konna kemm il-darba nżilna nittawlulu waqt li kienu jkun qiegħed hemm jinnavika fil-magni tal-laneċ. Kienu jkunu marbutin mal-mol qasir ħireċ il-barra li kienu bnew biex jipproteġilhom il-laneċ mill-grigal. Is-soldati kienu jiggustawna u bejna x'kienu kollha ħbib ta' missieri u bejna x'kienu jarawna ċorma tfal imqarqeċinu fuq tagħna, dejjem konna ndabbru xi ħaġa tajba minn għandhom. Daqqa ħellu, ċikkulata jew chewing gum, frott u ġieli anki xi ħaġa tal-ikel li konna nitilgħu niġru ferħanin biha d-dar. Fis-sajf kuljum konna ninżlu nowmu. Jista' jonqos b'dak il-ġmil ta' baħar dejjem iħajjarna u qisu qiegħed jistedinna. Għalhekk il-kol kemm aħna konna qawwi ma tajbin, aktar mill-Commandos infushom. U meta lejn l-aħħar ta' Settembru l-arja kienet tibda tifriska, imbagħad daqshekk baħar għax dlonk konna nibdew bil-passiġġati. U x'passiġġati? Daqqa konna nerħula lejn l-olja ta' San Martin biex noqogħdu nieħdu pjaċir nixorbu u nxarbu saqajna ħafjin fl-ilma ġiri u frisk. Daqqa nitilgħu lejn il-Wardija, imbagħad ninżlu mill-wileġġ ta' fuq il-ballut lejn Għajn Tuffiħa. Daqqa naqsmu l-witt tal-Pwales, ngħaddu biswit il-Kappella ta' Sant'Anna u mmorru sal-Erin tal-Imbordin. U drabi oħra, konna nitilgħu lejn il-Miżib u nibqgħu sejrin anki sax-Xara l-Ħamra. Xi drabi konna ninżlu fil-witt tal-Mistra, ngħaddu mal-mogħdija tal-qasab sakemm naslu ma' ġenb ir-rampa fejn kienu jkun hemm marbutin l-ajruplani tal-baħar tas-servizz. U aħna ġejjin lura erħilna nixorbu mill-lajn hemmhekk qabel ma nerġgħu naqbdu triq lura lejn ix-Xemxija. Imma l-aktar passiġġata avventuruża kienet tkun meta konna nitilgħu Selmun. Ngħaddu minn fejn kienu qegħdin iħejju biex jibnu fortizza kbira bil-kanuni u nibqgħu sejrin lejn l-irdumiet ta' Għajn Ħadid sa fejn hemm il-fdalijiet ta' torri antik tal-Kavallieri, eżatt ma' xifer is-sis. Kif konna nitbażwru sakemm naslu lura sa' Għajn Rażul? Min jaf kemm il-darba kienet trikkibni kukku żejt fuq dara kuġinti Rosie, li għalkemm kienet kellha biss 15-il sena, diġà kienet ġabet ruħha mhux ħażin. Kienet diġà libset il-forma ta' tfajla, tant li s-soldati kienu jħobbu jemżuha, isaffrula xi waħda u saħansitra anki jittantawha minn bejn it-tmeċċliq ta' gum u l-frak tat-tabak tas-sigaretti. Howdy lovely, jew morning gorgeous, jew hi sweetie pie. Imma qatt ma kienet ittihom wiċċ, das-soldati wkoll. Diġà kien sar fiha tifla. Lin-nannu Franġisku kienet ħarġet tixbaħ u minħabba li jiena kont waħda miż-żgħar kienet spiss tenna lija lejn l-aħħar biċċa ta' triq. U matul ix-xtajta tad-dellija kienet ittellani fuq dara għax kienet titħassarni. Tant li bilajja li kien ikolli fuqi wara nofsinhar kont norqod raqda fil-fond aktar minn bil-lejl. U dik kienet silta minn Konvoj il-ġrajja li naf jiena biss. U issa nistieden lil Michael biex jiġi hawnhekk jingħad miegħi. Kif inti Michael? Ħażin, grazzi, nsellimlek u grazzi tal-istedina. Grazzi lilek tal-li aċċettajt. Grazzi. Mela, għandna ftit mistoqsijiet għalik, bħas-soltu. Nibdew bl-ewwel waħda. Michael, l-ewwel ħaġa li tolqot l-għajnejn huwa t-titlu
konvoj il-ġrajja li naf jiena biss. Jiġifieri tafa inti biss. U x'kienet il-viżjoni tiegħek għal dan ir-rumanz u x'qed tistenna li jieħu mill-ktieb il-qarrej? Forsi li jtallem xi ħaġa dwar il-konvoj ta' Santa Marija li jew li jsir aktar konxju mid-dejn tagħna lejn dawk is-soldati qalbina? L-ewwel ħaġa mhux il-ġrajja li naf jien, il-ġrajja li taf din it-tfajla l-protagonista tar-romanz li kien jisimha Marija. Tfajla Maltija illi minħabba li missiera ikun intbat jaħdem l-Iskozja f'waħda mit-tarsni prinċipali mill-Amiraljata, hawnhekk issib ruħha hemmhekk hija wkoll. Dina mbagħad taqbad namrat hemmhekk u jsiru jinħabbu illi wkoll ikun jaħdem f'waħda mit-tarsni prinċipali hemmhekk. Hemmhekk kien hemm konċentrazzjoni ta' tarsniet li kienu jħejju il-vapuri tal-konvojs, kienu jarmawlhom il-kanuni, saħħulhom il-magni u dal-affarijiet. U meta darba minnhom dan il-namrat tagħha minn taħt il-widna jisma' illi dak il-tanker li kien qiegħed jaħdem fuqu kien se jnaqt ma' konvoj u sejjer lejn Malta. Dan jgħidilha u minn hemmhekk tibda l-ġrajja tagħha li qed ngħidu l-ġrajja li tafi biss. Għaliex dawn imbagħad jitilgħu bil-moħbi jew l-arus tagħha fuqu u jibdew bil-vjaġġ tagħhom lejn Malta. U naturalment jintaqgħu ma' ħafna ma jkunux jafu għadhom x'perikli se jintaqgħu magħhom jekk jirnexxilhom jaslu ejja ngħidu hekk. Barra minn hekk matul il-vjaġġ l-istorja tal-imħabba tagħhom komplet tiżviluppa wkoll, jiġifieri dik hija l-ġrajja li tafi biss ukoll, però l-iktar biċċa li tafi biss hija meta ħabta u sabta jew l-arus tagħha jisibu ruħhom fil-baħar bħuta kbira ddur magħhom. U aħjar ma ngħidu xejn iżjed. Tajjeb. Però mbagħad il-viżjoni li kelli jiena iva meta niktab roman storiku dan it-tieni wieħed li ktibt jiena. L-ewwel wieħed huwa x-xafra tad-destin li kien ibbażat fi żmien l-assedju l-kbir. Jiena jkolli f'moħħi illi nolqot lil dawk il-qarrejja, Antonella, illi ma tantx ikunu jieħdu pjaċir jaqbdu textbook tal-istorja, tal-history mill-bidu sal-aħħar. U bekk jiena nżewweġ il-parti storika, il-fatti storiċi, ma' storja ta' mħabba biex dak li jkun jieħu pjaċir jaqra il-romanz, però mingħajr ma laqqas biss ikun jaf jibda isir jaf ħafna affarijiet oħra storiċi illi jiena nkun għamilt ir-riċerka tagħhom, nkun daħħalthom b'tali mod illi ma jtaqlux moħħ dak li jkun, anzi ndaħħalhom b'mod ħafif, b'mod leġġer, però fl-aħħar da jinduna kemm wara li jkun qara l-ktieb ikun sar jaf affarijiet li ma kienx jafhom qabel, nagħmlu mod laqas jien ma kont naf illi dan il-konvoj kien telaq mill-Iskozja fit-2 ta' Wissu. Meta bdejt nagħmel riċerka bdejt niskopri ħafna affarijiet. Ħafna nies qas jafu li l-konvoj kien ta' 14 il-vapur merkantili u b'miraklu daħlu 5 minkejja li kien hemm ma' 60 bastiment militari qegħdin jippruvaw jipproteġuhom. Fil-fatt, mbagħad meta jispiċċa l-ktieb għal min jinteressah ikun jaf iżjed fuq il-konvoj, għamilt ukoll xi ritratti storiċi, għamilt ukoll tarifa dwar is-sitwazzjoni tal-Mediterran, kif kienet żvolġiet dak iż-żmien ukoll. Barra minn hekk, mbagħad għamilt mappa tar-rotta minn fejn għadda l-konvoj. Fejn seħħew il-battalji, fejn intlaqtu l-vapuri u anke fejn nerqu. U barra minn hekk ukoll li għadik. U barra minn hekk mbagħad għamilt lista sħiħa tal-vapuri, tal-bastimenti, kemm dawk merkantili u anke dawk militari li ħaddu sem f'dan il-konvoj, hemm kwantità ta' bastimenti, aircraft carriers, cruisers, corvettes, battleships, destroyers u hemm in-numru tan-nies tal-persuni li tilfu ħajjithom fuq kull wieħed minnhom. Għax jiena wieħed mill-messaġġi li rid ngħaddi meta ktib dan il-ktieb il-qarrej u aħna kemm għandna xiex inkunu grati li daw in-nies li taw ħajjithom anke dawk li kienu fil-periklu, aħseb wara daw li taw ħajjithom biex Malta seta' tissalva u ma taqax f'idejn l-għadu.
Interessanti ħafna. M'hemmx dubju li l-kitba tar-romanz involvit ħafna riċerka kif diġà semmejt. Iżda l-aktar ħaġa li taf tolqot lill-qarrej huma il-partijiet fejn tiddeskrivi lil Malta. Malta li kienet għadha mhux mirduma taħt il-kontrit, kollha ħdura, fejn il-fortizza ta' Selmun kienet għadha qed timmena. X'riżorsi użajt biex tpenġi din l-istampa ta' Malta bil-ħajjiet tan-nies li jgħixu fiha? Sewwa, il-riċerka kienet estensiva, għaliex rajt ħafna kodba, għallibt ħafna artikli, kemm ġifir minn gazzetti lokali u anka barranin, artikli minn fuq l-internet, rajt ritratti antiki u koll li għenuni, pero naħseb li ħaġa li għenitna ħafna u koll kienet il-sijat twal ta' dokumentarji li jena għatnara kemm fuq il-konvoj u anka fuq it-tieni gwerra dinjija, pero li żjed fuq il-konvoj. U li żjed li emozjonawni għaliex kienu qegħdin jitkellmu dawk in-nies, il-Baħrin, li kienu taħt dak il-xita ta' nar li kienu qegħdin jitfawlhom. Allura anka jiena meta ġejt biex nikteb, dawk l-emozzjonijiet mingħajr ma rrid bdew ħirġin minnhom. Issa fuq dik li qed tgħidli rigward kif ġejt dak l-ambjent, għeni wkoll ir-rakkonti li kien jirrakkontali mis-Sirja Allah jagħfirlu. Dawna kienu fi żmien il-gwerra kienu rifuġjati mill-Ħamrun marru jqogħdu San Pawl il-Baħar. Allura kien jirrakkontali ħafna kif kienet is-sitwazzjoni hemmhekk, kif kienet il-ħajja tan-nies, kif kien l-ambjent. Allura jiena kienet ċara f'moħħi għalhekk ħarġet kif inti għatli kif pinġejta u għenitna ħafna. It-tema ta' firda. Il-firda minn Malta, firda mill-maħbubin u mill-familja, tinħas ħafna fir-romanz, ħafna drabi minn suġa ma' sens ta' telfa jew ta' xewqa mhux mitmuma. Meta tintroduċi ruħa lill-qarrej, il-protagonista issemmi l-baħar. Qed nikkwota dak l-istess baħar li lili ħlif memorji ta' mħabba mixtieqa ma ħallilix. Kif tidħol fil-kontest tar-rakkont it-tema tal-firda u għaliex hi daqshekk importanti? Ma ninsewx Antonella li l-firda hija konsegwenza, waħda mill-konsegwenzi network prinċipali tal-kruha u d-diżastri li ġib magħha l-gwerra. Qed nitkellmu fuq ġifieri firda bejn il-popli, il-firda mill-familja u l-firda li ġib magħha l-gwerra permezz tal-mewt. U jiena mingħajr ma rid dawn it-tliet elementi bil-fors kelli ndaħħalhom biex il-qarrej jidħol f'dak l-ispirtu tal-kefrija li ġib magħha l-gwerra, dak l-uġieħ, dak id-dwejjaq. Fimt? Issa rigward il-ftuħ fejn Marija, il-protagonista, tibda titkellem, mill-ewwel tagħtix tifhem illi kien hemm firda u kien hemm firda qawwija għaliha illi affettwatilha ħajjitha, il-kumplament ta' ħajjitha. U ħallitilha fil-fatt ferita f'qalba il ma seta tal-ilaqat. U minn hemmhekk il-qarrej ukoll jibda jinduna u jibda jinteressa ruħu u jibda titqajjimlu l-kurżità u jibda jaħseb, speċjalment meta tajt l-imħabba mixtieqa. Dak li jkun iktar ħatiġih il-xewqa li jkompli jaqra. Issa biex ma ngħidux ħafna affarijiet, dak li jkun miktub ma jħassru ħadd. U d-destin ma dawn iż-żewġ żgħażagħ labda xejn bil-gof magħhom f'dan il-każ. Qed inqabdu ħafna kurżità issa. Ir-romanzi jalaq bħajr lejn dawk kollha l-eroj sikta li taw ħajjithom biex jisalvaw lil Malta, bi kwotazzjoni minn Churchill. Dawn il-kemtejn ta' Churchill jafu jkunu naqra problematiċi għal xi qarrejja, speċjalment għal dawk li jħarsu b'mod kritiku lejn ir-rwol li ingħata lil Malta mill-kolonjalisti Ingliżi. Bejn ħaġra prezzjuża fil-kuruna tar-re u punt strateġiku għal qagħda fil-Vant Nofsani ma tantx hemm differenza. Kif tirrispondi għal din il-kritika? Problematika, speċjalment dak iż-żmien kienet problematika għaliex għax mhux kulħadd kien jaqbel mal-Ingliżi. Kien hawn min anke waqt il-gwerra kien jgħid illi Malta għandha tingħaqad mal-Italja. Allura dawk in-nies ma kinux jieħdu gost illi l-Ingliżi qegħdin jinqidew b'Malta biex għall-avvanz tal-imperu tagħhom. Sewwa, u għalhekk forsi dak iż-żmien huma ma kinux jarawhom bħala eroj, ma daw l-eroj huma għamlu dak li għamlu għaliex kienu qegħdin jaħsbu
li qed jagħmlu huwa l-ġid. Tajjeb, issa il-pożizzjoni ta' Malta iva kienet strateġika u kienet strateġika minn ħafna lati differenti, però naħseb li waħda mill-iktar importanti u li dan il-konvoj kompla jgħin biex is-sitwazzjoni fil-Mediterran ikomplu jiddominaw għall-Ingliżi, tajjeb minħabba li l-vapuri ġabu il-munizzjon, ġabu l-armi, ġabu l-spare parts, minn barra l-ikel u l-mediċini u l-faħam u l-fuel, minn barra dawk l-affarijiet l-oħra, kien importanti ħafna għaliex l-Ingliżi waħda mill-funzjonijiet tagħhom, waħda mill-għanijiet prinċipali li kienu qegħdin jaħdmu minn Malta kienet biex iwaqfu il-konvojs illi l-assi kienu qegħdin jibgħatu fl-Afrika ta' fuq biex jissupplixxu lill-armata tal-ġeneral Erwin Rommel. Tajjeb, għax dan kellu t-tir li jieħu l-vant nofsani, jibqa' javvanza għall-vant nofsani u minħabba li l-Ingliżi ma kienux qed iħallu il-konvojs tagħhom jaslu, il-konvojs tal-assi jaslu, allura daka ma setax ikompli javvanza u minn hemmhekk permezz jiġifieri anke tal-konvoj ta' Santa Marija, dan kellu jieqaf u x-xenarju tal-gwerra fil-Mediterran u fil-Vant Nofsani beda jinbidel. Winston Churchill għalhekk li hija ħaġra prezzjuża fil-kuruna tar-re u għall-Imperu Britanniku kienet imprezzabbli. Tajjeb, issa hawnhekk għandna ftit kodba tiegħek diġà semmejna x-xafra tad-destin u għandna tnejn oħra wkoll apparti konvoj. Tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Mela le, konvoj naturalment huwa l-aħħar wieħed li ktibt huwa roman storiku, tajjeb. Issa, l-ewwel wieħed li ktibt kien ismu dan Preżenza, inti temmen fil-ħares. U dan huwa storja sempliċi għall-aħħar mhijiex makabra, però hija storja li iddaħlek mill-ewwel fil-ispirtu tal-ktieb għaliex ikun hemm tifel li da jispiċċa biex jibatu jorqod għand in-nanna minħabba li n-nannu jkun miet u din nanna tkun ilha 66 sena miż-żewġ għal-nannu ma tkunx tista' insomma tidra waħedha. U da t-tifel minflok imur jorqod man-nanna jispiċċa imur joqgħod għand in-nanna x'tant tkun tħobbu di u tkun trid tissajjarlu, tkun trid tlestilu l-ikel u l-affarijiet u jispiċċa għandha. Però dan it-tifel jibda jinduna li kien hemm ma kinux waħedhom f'din id-dar. Kien hemm xi ħaġa oħra, kien hemm xi preżenza. U jinduna, iktar ma beda jgħaddi żmien u iktar ma beda jikber, beda jinduna li din il-preżenza bdiet waslu biex isolvi misteru li kien seħħ ħafna żmien qabel. Ġo dik id-dar stess lill antennati tiegħu stess. Tajjeb għax ikun hemm ruħ ta' om ta' tifel ta' 7 snin li ikun hemm taħt ċirkostanzi misterjużi li tkun għadha ma tistax issib il-mistrieħ ta' dejjem. Mbagħad għandna l-aħħar wieħed. Le, mbagħad waraħ kellna x-xafra tad-destin. Iva, li semmejni. Ix-xafra tad-destin dana huwa ġrajja ta' mħabba wkoll li huwa jilħaq il-qofol tiegħu fi żmien l-assedju l-kbir. Però dan il-ktieb li fih differenti Antonella li ħares lejn l-assedju l-kbir min-naħa tal-imdina, mill-perspettiva tal-imdina. Jiġifieri għalkemm il-ġlied propju kien qed isir fit-teatru tan-naħa tal-Porti l-Kbir, jiġifieri Sant'Angelo, Sant'Ermu, Isla, l-Birgu, però f'dan il-ktieb jiena rrid nuri kemm kienet importanti wkoll l-imdina kemm għal ħabba l-komunikazzjoni biex l-ewwel ġil Piccolo Soccorso, mbagħad ġil Grande Soccorso fl-aħħar, u speċjalment ix-xogħol li kienet tagħmel il-kavallerija tal-ordni biex kienet tfixkel kemm tista' lit-torok milli ikomplu jattakkaw l-naħat tisfel. Tajjeb. Issa mbagħad l-aħħar qabel konvoj. Qabel konvoj ħriġ dan l-iskjava fil-ktajjen tal-imħabba dan huwa storja ta' mħabba kif juri, però hija ġrajja senswali ħafna ta' koppja li jkunu għadhom kif iżżewġu illi taf inti għall-bidu kollox ikun sabiħ, però mbagħad l-affarijiet bej jibdew jindraw, bej kollox jiġi for granted u kulħadd insomma jibda jiġbed xi ftit tar-rasu. Però din il-mara issib ruħha f'sitwazzjoni daqsxejn
id-dominata mir-raġel tagħha għaliex tkun waqfet mix-xogħol minħabba li kollha tarbija u tiġi tiddependi fuq f'kull ħaġa li trid tagħmel. U meta rajek ir-raġel tagħha iktar beda kif naqbad ngħidlek jeżerċita ċertu abbużi. Abbużi qed ngħidu abbużi emozjonali, abbużi psikoloġiċi, abbużi finanzjarji. Tajjeb, għax għal ħafna nies l-abbuż domestiku huwa biss il-vjolenza domestika, il-fiżika, mentri fil-fatt hemm tipi ta' vjolenza domestika oħra li xi kultant aħna ma tantx nagħtu każhom, però jagħmlu ħsara u jweġġaw ukoll lill-membri kollha tal-familja. Tajjeb, u tibqa' tipprova tbati fis-silenzju minħabba li kollha t-tifla biex it-tifla kemm jista' jkun ma tbatix. Tajjeb, però mbagħad fl-aħħar il-bambin jaħseb fija wkoll. Tajjeb, naħseb tkellimna dwarhom kollha issa u bekk wasalna fit-tmiem il-programm. Grazzi ħafna Michael tal-ġej. Grazzi lilek tal-istedina. Grazzi lilkom tal-isegwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla fejn niltaqa' ma' awturi u awtriċi oħra.